fejn qed infallu għax biex qed li Qed infallu ngħidlek Ġon, naħseb ma rrispondejx forsi l-mistoqsija korretta jiena. Met inti jkollok kontrattur, żviluppatur li jafu kulħadd u ma jagħmilx segret, ġifieri da ma jżommx low profile biex jgħidlek mhux jien. Imurlek u jgħid u Arnold meta kien mistidenaw jitkellem fuqha. Issa da jista' jkun li żjed raġel orrajt u mhix nidħol fuq u lax jagħmel u ma jagħmilx, mhix biċċa tiegħi. Imma meta jmur bniedem li hawn min għandu ammirazzjoni lejh. Jgħid istredak fejn wasal, rajtu fejn wasal. U hawn min ma jistax għalih. Żgur, hawn min jgħid istredak dak. Imma meta jmurlek u jgħidlek jiena nagħti l-flus biex ninqeda, da ma mhix segret, ġifieri da. Jien nagħti l-flus biex jinqeda, ġifieri jien kont nippretendi li forsi l-pulizija jgħidu isma' tibbi dak l-statement x'rid tajt eżatt. Tista' tgħid ħafna affarijiet ovvjament, fis-sens li huwa statement astrus. Iva, ma meta inti għandek ċertu clout jew ċertu jiena mhux jien min ħadd. Meta bniedem li għandu ħafna ġid jgħid statement bħal dak, għal popolin, għal dak li miskin, m'għandu xejn u bil-minimum wage u laqqas il-bank ma jselfu, għax bil-minimum wage inti il-bank ma jtikx biżejjed biex tixtri proprjetà, li l-kera fnietu li qed jara li l-flet taħdej ommu hemm 10 joqogħdu u l-kera telat 2000 għax sit il-kera qed jieħu 200 fuq kull ras u jiġi 2000 mela l-Malti ma jistax jikri b'2000. Meta jara da, tidħol rabja, tidħol dik l-ansjetà, tidħol dik il-bitterness li mbagħad il-perċezzjoni anke jekk mhux vera, jew anke mhux neċessarjament hija gravi daqskemm bniedem qed jaħseb. Immaġina. Dik tamplifika. Mela tlaqna.